tfal! Fil-ġrajd nisimgħu illum Ġesu jagħti laqam speċjali lil wieħed minn ħbieb tiegħu. Tantu dajjeb dan il-laqam li xi kultant ninsew li Pietru kien propja jismu xmum. Pietru jfisser ġebla, jiġifieri Ġesu rid li Pietru jkun b'saħħtu u meta jiżbalja jammetti u jibda jafda falla. Li jkun ta' eżempju biex jieħu jaqqat u jmexxi dawk kollha li jgħażlu biex iħobbu u jimxu wara Ġesu. Il-prayer space tal-lum jisimha Il-Blata u għaliha għandna bżonn ftit ċagħaq imdaqqas u xi markers. Ġieli provajtu tibni torri biċ-ċagħaq tal-baħar? Jekk tal-qiegħ ma tkun soda, kollox jista' jaqa'. Fil-ħajja tagħna għandna diversi nies li huma ċagħaq sod u jgħinuna nibnu relazzjoni b'saħħitha ma' Alla, ma' xulxin u mal-ħolqien kollha. Dawn in-nies jistgħu jkunu il-Papa, l-isqfijiet, il-dawk kollha niltaqgħu magħhom kuljum bħal il-ġenituri, in-nies li jieħdu ħsiebna, l-għalliema, il-katekisti u anke xi ħbieb tagħna. Ħu ftit ħin biex taħseb dwar dawn in-nies. Fuq iċ-ċagħaqa, ikteb l-isem ta' Pietru flimkien ma' ismijiet l-oħra li ħsibt fuqhom u li jresqu viċin tal-Alla. Issa tista' tirringrazzja lil Alla għal dawn in-nies li huma bħal ġebel sod f'ħajtek. Fl-aħħar, isfa' ċagħaqa x'imkien fejn tfakrek biex tirringrazzja lil Alla għal dawn in-nies li jresqu viċin tiegħu. Insellimkom tfal, bye!